Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Kif spiċċa mit-talb wieħed mid-dixxipli tiegħu qallu: Mulej, għallimna nitolbu bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxipli tiegħu. U qalilhom: Meta titolbu għejdu: Missier, jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek. Ħobżna ta' kuljum għatina kuljum u aħfrinna dnubietna għax aħna wkoll naħfru lil kull min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Inti tistenna li Alla jisma' it-talb tiegħek. Ġesu rid jolli l-aspettattivi tad-dixxipli tiegħu meta għallimhom kif jitolbu. Missierna tas-sema jagħtina b'ġenerożità aktar milli qatt nistgħu nistennew. Ġesu għallem lid-dixxipli tiegħu biex jitolbu b'kunfidenza, għaliex missierna tas-sema fit-tieba tiegħu dejjem lest jisma' t-talb tagħna. U għalhekk li nistgħu nitolbu b'asserzjoni u b'konvinzjoni: ħobżna ta' kuljum għatina llum. Dawk li jafu u jafdaw fl-imħabba ta' Alla jitolbu bl-akbar konfidenza. Ġesu jikkonkludi billi jfakkarna li biex wieħed jobdi u jwettaq il-liġi u l-profeti għandu jittratta lil proxmu bl-istess mod kif aħna nixtiequ niġu trattati minn Alla u mill-istess proxmu tagħna. Mhux biżżejjed li nevitaw milli nagħmlu ħsara lill-oħrajn, huwa importanti li nfittxu li nagħmluhom il-ġid. U inti, bliema mod qed tagħti mill-ġid li tista' lill-oħrajn u titlob biex taqla mingħand Alla il-ġid li hu jixtieq jagħtik. Għattini li nħobbok mulej tiegħi u Alla tiegħi u nara li l-nifsi kif jien tassew pellegrin fuq din l-art, nisrani imsejjaħ biex nirrispetta u nħobb lil dawk kollha li inti tlaqqani magħhom, lil dawk li jinsabu fl-awtorità fuqi jew taħt l-awtorità tiegħi, lil ħbibi u lill-edewwa tiegħi. Għenni Għażiża Marija biex nirbaħ ir-rabja bil-ġentilezza, il-kilba bil-ġenerożità u l-apatija bil-fervur. Għallimni ninsa lili nnifsi u ngħin lill-oħrajn f'kull ma nista' fil-bżonnijiet tagħhom tal-ġisem u l-aktar f'dawk tar-ruħ. Amen.